Giannina Kutajjar twildet fit-13 ta' Frar 1894 minn Angelo u Marija Nevella. Billi kienu joqogħdu Bormla, Giannina ġiet magħmda l-għada fl-14 ta' Frar fil-kolleġjata ta' Bormla. Fil-familja Kutajjar minn barra Giannina kien hemm ukoll żewġ subien kbar li kienu Carmenu u Leone. Il-familja Kutajjar kienet familja tajba ħafna u għalhekk id-don tal-fidi li Giannina ingħatat fil-Magħmudija ġiet mejjuna tħadnu u tgħixu u maż-żmien kienet ċida tiegħu f'ħajjitha. Missiera kellu ħanut li fih kien jinnegozja l-inbit. Il-ġenituri rabbew lil uliedhom valuri insara sodi u f'umiltà kbira. Għalhekk minn dak li l-mulej jipprovdilhom kienu jgħinu bil-kbir lil ta' madwarhom. F'dak iż-żmien Dun George kien idur l-oqsma tal-mużew tas-subien u meta kien ikun raħa ġdid kien jgħaddi għand il-familja Kutajjar. Ta' spiss kien jitkellem dwar il-ħolma tiegħu li jwaqqaf sezzjoni tal-mużew għall-bniet. It-tfajla Giannina kienet toqgħod tisma' u titgħallem. Maż-żmien Dun George kien qed jara f'Giannina strument adattat biex isseħħ il-ħolma tiegħu. L-ewwel kellem lil huwa Carmenu li kien soċju tal-mużew u wara kellem lilha. Wara li fehma xi xtaq minn għandha, hi intlaqtet mill-ħolma tiegħu u aċċettat. B'hekk permezz tagħha beda l-appostolat fost il-bniet. Fl-10 ta' Jannar 1910 infetħet l-ewwel dar tad-dottrina għall-bniet f'Raħal Ġdid. Giannina li issa kellha madwar 15-il sena ġabret magħha 12 tfajla oħra u flimkien setgħu jgħallmu f'dan il-qasam. Il-post kien sempliċi maħżen fit-triq Santa Monika, mogħti minn missier Giannina. F'dan il-post barra li jgħallmu d-dottrina kienu jiltaqgħu flimkien biex jieħdu l-formazzjoni tagħhom. Dun George kien tal il-Giannina il-fakultà li tieħu ħsieb u li tmexxi bħala superjura. It-tagħlim li tfal bniet kien miexi ġmienu. Dawn it-tfal kienu jiġu preparati għall-ewwel tqarbina. Il-preparazzjoni kienet issir b'serjetà kbira. Giannina kienet tisħaq ħafna li dawn it-tfal sa minn età hekk ċkejkna jikkultivaw fihom imħabba speċjali lejn Ġesu Ewkaristija. Bliema ħeġġa u imħabba dawn it-tfal kienu jersuqu biex jirċievu lil Ġesu. U biex tkompli żejjed din l-okkażjoni hekk speċjali, wara l-qudiesa tal-ewwel tqarbina kienet tipprepara festin għal dawn it-tfal. Quddiem id-dar tas-Superjura Giannina kien hemm is-suq ta' Raħal Ġdid. Il-bejjija ta' fuq il-monti kienu jsibu fiha għajnuna kbira. Kienu jaraw fiha persuna ġenwina fi kliema u femila, mara qaddisa u fuq kollox persuna b'imħabba kbira lejhom. Kienu jaraw rispett kbir minnha u għalhekk kienu jafdawhom u jemmnu dak li tgħidilhom. Għarhom sejrin għandha għal kull bżonn li jkollhom u hi tgħin kemm tiflaħ. Ma kienx tqis id-differenza tal-klassi li f'dak iż-żmien kienet tant qawwija. Ja kienet tisma' u tgħin u wara tispiċċa b'xi tagħlima biex tressaqhom aktar lejn Kristu. Billi s-Superjura Giannina kienet ġejja minn familja sinjura, kellha l-privileġġ li titgħallem tikteb u taqra b'faċilità. Dan minħabba l-fatt li l-ġenituri tagħha setgħu iħallsu biex binthom tieħu l-edukazzjoni. Il-qari kien għall-qalba wisq
Meta kibret kienet taqra biex tikber fil-qdusija biex ikollha xtagħti lill-oħrajn. Malli bdew jinfetħu oqsma oħra barra dak ta' raħal ġdid, is-Superjura Giannina saret is-Superjura Ġenerali tas-sezzjoni tan-nisa. Dun George ħalla kollox f'idejha rigward tmexxija u hi kienet tinfurmah b'dak kollu li jkun għaddej. Fis-sena 1916, meta s-soċjetà tal-mużew kienet imxerda f'ħafna bliet u rħula Maltin u Għawċin, Dun George imsejjaħ il-kurja tal-Arċisqof biex iwieġeb x'mistoqsijiet dwar din l-għaqda. Billi s-Superjura Giannina kienet responsabbli mis-sezzjoni tan-nisa, hi marret ma' Dun George. Hawnhekk, b'sempliċità, b'responsabbiltà u fl-istess ħin b'kuraġġ kbir, tat ix-xhieda tagħha u tat rendikont ta' dak li kien isir fl-oqsma tat-tagħlim. Fil-fatt, Dun George tħalla jkompli iwettaq l-opra tiegħu. Il-bidu tas-seklu 20 kien żmien meta tfajla ma kienitx tivvjaġġa weħedha, speċjalment fil-għaxija u fil-bogħod. Is-Superjura Giannina kienet tħoss ir-responsabbiltà li tara u tgħin fl-oqsma tas-soċjetà. Kellu jkun missiera li kien jieħu l-bintu fuq iż-żiemel minn raħal għal ieħor. Il-vjaġġi ma kienux faċli minħabba l-istat tat-toroq, kif ukoll minħabba in-nuqqas ta' dawl elettriku. Hi xejn ma kien jaqtala qalba, imma b'kuraġġ u determinazzjoni kienet itterraq biex tkun tista' tgħin, tgħallem u tkun titollief għal membri fl-oqsma. Is-Superjura Giannina kienet temmen bisħieħ li l-appostolat jissaħħaħ bit-talb u bid-devozzjoni lejn l-Ewkaristija. L-imħabba lejn Ġesu Ostja deret ħafna fil-ferħ li ġarbet meta rnexxielha tikseb il-permess biex il-kappella tal-qasam ta' raħal ġdid issir kappella tas-sagrament. Dan il-ferħ żdied meta ngħata wkoll il-permess tal-adorazzjoni perpetwa f'din l-istess kappella. Spiss hija kienet tkun arkubtejha titlob quddiem Ġesu. Hija kienet tħobb tgħid lis-soċi ta' dan il-qasam: jekk Ġesu f'xi ħin ikun waħdu, ejjew għalija, noqgħod jien miegħu. Matul it-tieni gwerra dinjija, il-familja Kutajjar evakwaw ruħhom ġewwa Ħalsafi. Kien żmien il-ġuħ, imma l-familja Kutajjar dejjem kellha aktar minn ħadd ieħor x'tiekol. Dan minħabba l-fatt li kienu tat-tajjeb, ukoll għax kienu maħbuba ħafna min-nies ta' dan ir-raħal. Minflok tgawdi dan il-privileġġ weħidha, is-Superjura Giannina kienet tara kif tagħmel u taqsam li jkollha ma' dawk li kienu jkunu fil-bżonn u batuti. Mal-ikel kienet tagħti wkoll xi tagħlima. Il-ferħ tagħha kien li tara l-batut jirċievi l-bżonnijiet tiegħu u jiġi sollevat mid-batijiet tiegħu. B'hekk kienet isservi ta' okkażjoni biex dak li jkun jirringrazzja lil Alla. Is-Superjura Giannina offrit dar lis-soċi li bdew jgħixu ħajja komunitarja bil-barka tal-fundatur. Kienet tal-qalba wisq din il-komunità. Hija ma kienet marbuta ma' xejn u kienet tħobb it-tenni. Qatt torbot qalbek ma' xi ħadd jew xi ħaġa fid-dinja? Għal-ħabta tal-1900